Inselmilkom mill-lokalità ta' San Pawl il-Baħar fejn ftit bogħod minn fejn insabu hawnhekk bħalissa il-votanti dak li huma reġistrati fuq San Pawl il-Baħar qed jintalbu jivvutaw kemm għall-Kunsill Lokali kif ukoll referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Mela, f'San Pawl il-Baħar u l-madwar għandna 21,200 persuna li kienu fuq ir-reġistru elettorali, jiġifier dawk li setgħu jivvutaw. Minn dawn 9,881 baqgħu ma ġabrux il-vot u dan ifisser 46.6% ta' dawk li setgħu jiġbru l-vot li baqgħu ma ġabruhx. Imqabbel mal-2012 dan ifisser li ma ġabrux il-vot 1.8% iktar mill-2012 meta kienet saret l-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'din l-lokalità. Sal-satejn ta' wara nofsinhar 19% biss kienu għadhom ħarġu jivvutaw hawnhekk f'San Pawl il-Baħar. Mela, nagħtu ħarsa issa lejn il-kandidati li qed jintalbu jażlu minnhom ir-residenti ta' din l-lokalità. Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta 12 il-kandidat fuq il-San Pawl il-Baħar. Dawn huma Antoinette Bezzina, Dunja Borċ, N. Fenek, Graziella Galja, Daniel Grima, Rebecca Mikallef, Robert Piscopo, David Take, Alba Antika, Edward Torpiano, Joseph Vella u Marianne Vella. Il-Partit Laburista għandu 8 kandidati. Dawn huma Matthew John Barbara, Paul Buġejja, Mendi Buħaġar, Mario Buħaġar, Stephen Cremona, Rodney Galja, Alfred Grima u Raymond Tabone. Dawk li jistgħu jivvutaw fuq San Pawl il-Baħar u madwar għandhom ukoll l-għażla li jagħtu l-vot tagħhom lill-kandidat tal-Alternattiva Demokratika Simon Galja jew inkella lil żewġ kandidati indipendenti. Dawn huma Eman Mikallef u Evginja Sharkova. Dak kien kollox minn naħa tiegħi minn hawnhekk San Pawl il-Baħar jien ngħaddi lura l-linja lilkom fl-istudju.